Il-klabb tal-atletika u triathlon f'Pembroke kellu l-art ta' fejn hemm il-faċilità trasferita għalih bi ftehim ma' Sport Malta. Dan bilan li l-klabb ikompli jinvesti u jkattar il-ġid minn fuq din l-art fejn ikunu malma id-disciplini sportivi li firmar sar fil-preżenza ta' chairman ta' Sport Malta u segretarju parlamentari responsabbli mill-isport, rekreazzjoni u laqdiet volontarji flimkien ma' delegazzjoni mill-istess klabb. Il-President ta' Pembroke Atleta Athletics and Triathlon, Victor Camilleri, laqa dan it-trasferiment hekk kif din hija turija ta' fiduċja lejn il-klabb dwar id-disciplini tagħhom. Dan huwa investiment tajjeb għalina għax issa għandna d-dar fejn nkunu aħna wkoll mod uffiċjali u għalina huwa l-post fejn in-nursery tagħna tibda minn hawnhekk u intuhom opportunitajiet fl-isport speċjal fl-atletika, fit-triathlon u anke gymnastics il quddiem ukoll. Min-naħa ta' Sport Malta, iċ-Chairman Luciano Busuttil saħaq kif il-fiduċja fl-isport tkabbara billi tkabbar il-ħidma u l-fiduċja mal-klabs, l-assoċjazzjonijiet u l-atlet infushom. Għal darbohra Sport Malta qed tagħti art lill-klabb sportiv. Dan huwa turija ċara ta' kemm il-Gvern, kemm Sport Malta temmen fil-klabs lokali peress li permezz ta' dawn il-tip ta' fejm qegħdin nagħtuhom it-tieni l-akbar riżorsa għandna fil-pajjiż wara dik umana qed nagħtuhom l-art. L-art biex jiżviluppaw, l-art biex ikomplu jikbru bħala klabs, l-art biex ikomplu jattiraw ħafna aktar tfal u żgħażagħ lejn l-isport biex għadha dan kunu nistgħu ntejbu aktar ir-riżultati li diġà qegħdin nġibu. Filwaqt li awgura lill-klabb għal aktar suċċess, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima sostna li l-Gvern irid ikompli jaħdem u jrawwem kultura sportiva anke minn etajiet żgħar. Bħala parti mill-politika tal-Gvern qegħdin propju naħdmu sabiex nassiguraw illi nagħtu l-għodda lill-klabbs waqt sportivi sabiex dawn ikunu jistgħu joperaw anke b'mod sostenibbli b'tali mod u manjira li jistgħu jagħmlu investiment fl-atleti tagħhom allura fiż-żgħażagħ Maltin u Awċini llum ninsabu ġewwa Pembroke għand Pembroke Athletics and Triathlon illi propju huma isem sinonimu ma' disciplini sportivi tagħhom u llum tajnihom it-titlu biex iva jkomplu jistgħu jikbru, jkomplu jistgħu jinvestu propju sabiex naraw il-livell tal-isports ġewwa pajjiżna jkomplu jagħmel qabża l qudiem.